Il-mekkaniżmi ta' solidarjetà kif imħadma mill-Partit Laburista fil-Gvern għandhom ikunu mmexxija mill-Kummissjoni Ewropea biex bekk ikollna Ewropa li verament taħdem għalina. Spjega dan il-kandidata għal Parlament Ewropew fl-Irvella flaqa taħt it-tinda f'San Pawl il-Baħar, fejn spjegat il-prijoritajiet tagħha għal ħidma fih dan il-Parlament Ewropew. Hija enfasizzat li se tiġġieled biex Malta ma ssirx ċentru fejn jieqfu l-immigranti sakemm jitqasmu fost pajjiżi oħra. Konxja li f'ċerti lokalitajiet ikun hemm imġiba antisoċjali, Vella saħqet li tappoġġja l-ħidma li qed issir minn Gvern Laburista biex ikun hemm tisħiħ tas-sigurtà billi naħsu żoni problematiċi. Fl-Irvella saħqet ukoll li għandna Ewropa li ma tisfruttax biżżejjed is-saħħa diplomatika tagħha biex jitwaqfu l-gwerer u għalhekk ikun hawn iktar stabbiltà fil-Mediterran. Stabbiltà li hija tant meħtieġa għat-tkabbir tal-ġid. Saħqet li l-Ewropa għandha tkun leader fit-teknoloġiji ġodda bħall-intelligenza artifiċjali u blockchain. Kompetizzjoni ġusta fejn prodotti immanifatturati bi standards tajbin ta' ħarsin tal-impjegati, tar-riżorsi naturali u tal-ambjent biss ikunu jistgħu jinbiegħu fl-Unjoni Ewropea hija wkoll priorità għal Vella. Dwar l-ambjent saħqet li għandna bżonn Ewropa li tgħin biex innaqsu r-rimi ta' plastik u jkollna metodi ta' trasport li l-inqas li niġsu fil-waqt li jkunu affordabbli. Il-priorità soċjali ta' Vella fl-Ewropa hija li t-tfal kollha għandhom ikollhom aċċess għall-aqwa servizzi tas-saħħa u edukazzjoni. Għandna bżonn Ewropa wkoll fejn ikun hemm housing affordabbli għal kulħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.